Għall-esebizzjoni li ttellet mill-istudenti tal-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla attenda l-Kandidat tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista Ivan Grixti. Grixti sostna li hekk kif hu ġej mid-dinja tat-tagħlim żgur li japprezza l-edukazzjoni li tingħata mill-għalliema għall-istudenti. Żied jgħid li din l-esebizzjoni fakritu f'kemm il-Parlament Ewropew għandu jkun viċin tan-nies. Il-Kandidat Grixti sostna li l-istudenti għandhom jibqgħu jimirħu fl-edukazzjoni tagħhom u wara li jsemmu l-istudji tagħhom l-Unjoni Ewropea tista' tkun tajnuna lihom. Spjega kif l-edukazzjoni hija ċavetta għall mobilità soċjali. Lill-istudenti Ivan Grixti għalilhom biex f'kull ma jagħmlu ma jinsew qatt li dak li jakkwistaw ma jħodulhom ħadd. Fl-aħħar nett faħħar ix-xogħol li jagħmlu l-istudenti biex itellgħu din l-esebizzjoni filwaqt li qalilhom li se jkun qed juri l-preżentazzjoni tagħhom fuq il-Facebook page tiegħu. Dan bilan li jkun hemm apprezzament iktar mifrux għax-xogħol kollu li jagħmlu favur l-Unjoni Ewropea.